Żewġ blokok minn 6 diġà huma mibnija fis-sit li fih qed jinbnew 68 appartament fi Triq Hanover f'Bormla. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Roderick Galdes żar is-sit li fih bħalissa għaddej ġmielu ix-xogħol. Dan il-proġett se jkun qed jinkludi wkoll 117 spazju ta' parkeġġ, childcare center u ċentru għall-komunità. Apparti minn hekk ser ikun qed jintroduċi spazju miftuħ ta' 850 metru kwadru bi spazju għal pjazza ġdida. Fl-indirizz tiegħu il-Ministru Roderick Galdes fakkar fid-differenza li proġetti ta' housing soċjali passati f'Bormla għamlu u kif numru ta' familji kienu ingħataw kenn li bidlilhom lejxin tagħhom għall-aħjar. Għalina huwa importanti għax qed nitkellmu fuq l-qalba ta' Bormla, fuq waħda mill-iktar lokalitajiet li għandha wkoll housing soċjali li kienet distrutta bil-gwerra, allura għandek ħafna mill-housing tagħha huwa bbinat ma' housing soċjali wkoll. U naħseb illum anke xhieda li tara diversi anzjani li llum kienu benefikaw fil-passat mill-għajnuna tal-gvernijiet fil-qasam tal-housing soċjali, illum ħadu wkoll bixra differenti fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. U l-iskop li qegħdin nagħmlu llum huwa li nikkreaw dawn it-tip ta' appartamenti biex ngħinu aktar familji li qegħdin fil-bżonn li għandhom bżonn l-għajnuna tal-Istat u l-Istat ħajkun qiegħed jgħinu. Il-Ministru Roderick Galdes jgħid li l-Gvern qed jirrikonoxxi li l-akkomodazzjoni soċjali tibqa' l-aktar għodda effettiva biex inerbu l-isfidi ta' familji u individwi vulnerabbli.